Nisalija huma is-sisien tal-familja u s-soċjetà Maltija. Mhumiex biss importanti għat-trobija, iżda fuq kollox huma importanti wkoll anke għall-ekonomija tal-pajjiż. U għalhekk se nkun qiegħed niddedika l-ħidma tiegħi sabiex nassuguraw li ndaħlu servizz ta' child care centers b'xejn lit-tfal sa' 3 snin. Kif ukoll tax credits lin-nisa li jkunu jridu jerġgħu jitlu fid-dinja tax-xogħol wara tqala. Pensjoni sħiħa lil dawk in-nisa li jitilfu r-raġel tagħhom waqt il-qagħda ta' dmirijiethom mas-servizzi tal-Istat. Insaħħu l-kunċett ta' teleworking sabiex dawk li jkunu qed irabbu jkunu jistgħu jaħdmu mid-dar. Ser naħdem sabiex ikollna politika aktar b'saħħitha kontra l-każijiet ta' vjolenza domestika. Iva, dan kollu nemmen fih u se nkun qed naħdem b'ħilti kollha sabiex dan il-movement jagħti l-aħjar drittijiet lil kull mara Maltija. Jiena perswas li se jerna xilna u għalhekk nistieden lilek ukoll sabiex tingħaqad magħna.